din il-ġimgħa billi nħarsu ħarsa li t-temp fuq il-Gżejjer Maltin. It-temp bil-mod qed jaqleb. Qed jagħmel is-sex change tiegħu. Minn temp sħun u brużuntus qed jibda dieħel il-Bart. Il-Bart lilna tfajliet iqajmilna s-suf fuq idejna. U jkollna post fejn indendlu ċwievet ukoll. Il-Bart huwa żmien fejn jigettizna mal-ħabib jew ħabiba tagħna. Jiena naħodhom it-tnejn. Ħafna nies jibdew joqogħdu ġewwa u għalhekk ir-rata ta' sess id-dar tibda tiżdied b'rata maġla ħafna. Ovvjament jiżdied il-konsum ta' tissues, ħrieqi u anke condoms. Jonqos is-sess fil-karozza għax ma li tinża jiksaħlek kollox, it-temperatura massima mistennija l-ġimgħa d-dieħla hija dik ta' 20 grad Celsius. Wuhu! U billej intela lek għal 30 grad. Temp għal-għada se jkun hemm dar bisħab fis-sema bil-possibilità ta' xi tixripa l-embulawn. Grazzi tal-attenzjoni, insellmilkom u żommu sħan. Lax ta' ġofija ma jibbastax li t-tazza joda l-frixku. Jaħtieġ ħafna iktar ilma biex iżomm li nedja ħelejli. Ej, smajtek minn ta' issemmix li l-urbondi għax il-ħruq ta' stonku li qabbadni dak il-bniedem. Eda fuq kulħadd il-mokki fil-kap tal-Partit Laburista Alfred Sant għajjat li l-Prim Ministru waqt l-attività ġewwa Bilżebbuġa. Beda jgħajjatlu Gonzi.